Is-Sibt 29 ta' Jannar se tittella l-ewwel edizzjoni tal-Malta Film Awards f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi. Il-Kummissarju għall-Films Johan Grek spjega li dan l-avveniment se jinkludi ġimgħa ta' attivitajiet intenzjonati biex iġibu flimkien produtturi, ħaddiema tal-industrija tal-films, kumpaniji privati u kif ukoll awtoritajiet tal-Gvern li fi spirtu ta' diskussjoni jagħtu l-veduti tagħhom dwar x'għandha tkun it-triq il quddiem għal din l-industrija. Bejn it-tnejn 24 ta' Jannar u s-Sibt 29 ta' Jannar se nkunu qed niddiskutu temi differenti ta' kif aħna se nkomplu nkunu aktar kompetittivi, ta' kif aħna se nkomplu insaħħu s-sinerġiji li jeżistu bejn industriji differenti. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo rrimarka kif il-politika tad-diskussjoni għandha twassal biex inkomplu ntejbu l-ħiliet awdjoviżivi Maltin tant rispettati fid-dinja ċinematografika. Huwa fakkar ukoll fl-impatt massix li tħalli din l-industrija f'pajjiżna hekk kif propju ftit tal-jimilu tħabbar lis-sena l-oħra din l-industrija ħalli 68 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Ħdimna ħafna diġà, iżda fil-ħajja taħdem kemm taħdem dejjem importanti li iżżid il-ħidma tiegħek, ixxammar il-kmiem. U minflok ma nieqfu fuq riżultati pożittivi preżenti li għandna llum. Inħarsu l-qudiem u naraw kif nistgħu nibnu fuq dawn il-pedamenti sodi li għandna llum biex għal qudiem inkomplu niksbu iżjed riżultati pożittivi u iżjed suċċessi flimkien.